Il-Partit Nazzjonalist organizza konferenza tal-aħbarijiet fuq il-mediċini mingħajr lanqas biss kien jaf dettalji bażiċi dwar dan il-qasam. Il-konferenza kienet indirizzata saħansitra minn 4 kelliema tal-oppożizzjoni imma ħadd minnhom ma kien jaf dwar mediċina ġdida li bdiet tiġi offruta b'xejn mill-Gvern mill-aħħar ġimgħat. Ħansemmilek isem u għajd li jekk tafx x'inhu dan, hekk insemmilek Astekinam. Għandek idea ta' x'inhu dan? Astekinam xaħġa daqsan partikolari nista' niddiskuti wara miegħek. Din il-mediċina tikura l-mart fl-imsaren. Quddiem il-fatt li l-Gvern jagħmel tajjeb għall-ispiża ta' din il-mediċina, ix-Shadow Minister għall-Kura Preventiva u Primarja u l-membru fil-Kumitat Parlamentari tas-Saħħa Ian Vassallo Ħaġi inqabad ma jafx il-fatti dwarha. Tafu li din il-mediċina qiegħda fuq il-formularju tal-Gvern? Nistgħu nikkonfermaw mhux problema. L-istess deputati nazzjonalisti konfużi wkoll spiċċaw ħarsu lejn xulxin u meta mistoqsin għax jivvutaw kontra li iżjed mediċini jiddaħlu fuq il-formularju tal-Gvern permezz tal-budget. Kienet pronta qamet id-deputata Graziella Gallia li qaltilna li l-Partit Nazzjonalista jivvota kontra għax il-Partit Laburista ma jaqbilx mal-proposti tagħhom. Allura għalfejn votajtu kontrija permezz ta' vot fil-budget? Prattikament, kif taf, di li spjega li jekk il-Partit Laburista għadx vota favur il-diversi proposti illi għamel il-Partit Nazzjonalista fil-budget. Dan il-każ ikompli mal-fatt li l-Partit Nazzjonalista ilu żmien twil allarma fuq il-mediċini bil-kap tal-Oppożizzjoni Elix Borg jispiċċa wkoll imċanfar mill-Awtorità Maltija tal-Mediċini u anki sofra tendenza għas-saħħa pubblika wara li jimplika li l-mediċini ġeneriċi huma ta' kwalità inferjuri meta mhumiex il-każ kif anki tiddikjara l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa il-WHO.